aħna iva nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Se jsiblilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex inżommuh. Dan il-poter użajnieh biex ninfluwenzaw fil-Parlament Ewropew. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 euro fuq il-numru 5061 8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Is-serata tajba żisel ispettaturi, merħba l-programm ieħor mis-sensiela Pjazza Sfida 30 iridu niġbru 30,000 sa nhar il-ġimgħa li ġej dan huwa t-tielet jum li fih qegħdin niġbru grazzi diġà lill-kumitati sezzjonali tal-lokalitajiet li żorna l-biera filgħaxija konna ż-Żejtun fejn is-somma miġbura hemmhekk għaġġornati ta' 1,940 euro miż-Żejtun biss grazzi lis-Segretarju Ġesmond Baldacchino, lill-President, lill-Teżorier, il-Kaxxier, jiġifieri u lill-residenti kollha ta' Żejtun, grazzi wkoll l-Edwin Bartolo, insellmulu li kien indispost il-biera, però rajna wkoll is-sinjura tiegħu li kienet hemmhekk, insellmu wkoll il-familja ta' Manġa li kienu wkoll preżenti hemmhekk, somma sabiħa ta' 1,940 euro. Ovvjament dawk huma n-numri ta' telefon li titaraw fuq l-iskreens tagħkom li skop li tkunu tistgħu tagħmlu donazzjonijiet tagħkom għal dawk li diġà kontribwixxew, ħeġġu lil ħaddieħor li sħabkom il-membri l-oħra tal-familja lil min għandu negozji eċetera, iġbru l-flus għandna bżonn għall-Partit Laburista. Dan huwa sfida 30 sa nhar il-ġimgħa li ġej irridu niġbru total ta' 30,000 euro brizz il-Partit Laburista. Merba fl-istudio wkoll lejla waqt li naraw daw il-filmati li naraw il-laqgħa sabiħa li tawna żwieten fil-ċentru Laburista ta' Żejtun il-biera filgħaxija fejn tawna dik is-somma ta' 1,940 euro. Merba lil Josef Karwana, Kumitatur Politiku, Segretarju Ġenerali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Ġorvin Buġejja. Insellmilkom. Dawn huma jiem importanti fejn naraw laqda tal-Partit Laburista, naraw il-konkurrenza tal-partitari li kontribwixxu għall-laħan tajjeb, il-partit tagħhom. Bid-differenza ta' partiti ieħor li sfortunatament qassab il-kaptu tal-kobba mħabbla li għandu fil-problemi tiegħu. Imma bħala Partit Laburista ovvjament hija l-importanza kbira u ovvjament nu peċir u nawguralek ovvjament għal din is-sfida ġdida illi bla dubju il-Partit Laburista ma qed jafda fuq spallejn sodi fl-opinjoni tiegħi ovvjament mhux għax dan huwa l-aktar programm segwit fil-faxxa ta' filgħaxija manke wkoll għax in-nies tikkonkorri u ovvjament kull anke meta kont indur jiena fil-kampanja elettorali għal membri parlamentari Ewropej kienu jirrabjaw in-nies x'inhu morru ħabta 6:30. U jgħidu ħadd-ellifni Pjazza, ma ovvjament b'ironija u b'ċajta in-nies kienu jikkummentaw b'mod pożittiv u għadhom jikkummentaw b'mod pożittiv fuq dan il-programm u ovvjament l-aħħar riżultati tal-awtorità x'għandin jikkonfermaw fil-fatt. Grazzi li għalta kbira tat-telespettaturi li segwu dan il-programm għalhekk qed nitolbukom biex turuna l-appoġġ issa fuq billi tagħtu kontribuzzjoni tagħkom lill-Partit Laburista dawk huma n-numri, sinjuri. Jiena konferma dak li qed jgħid Josef għaliex jiena bħal Josef ninżel speċjalment għal ħabta ta' Diċembru flimkien ma' sħabi tal-Kumitat Lokali
U immurru fil-għaxijiet, jiena fil-għaxijiet immur minħabba li ovvjament fil-għodun kun Lokalità ta' Borla. Ħeġġiġhom, ta' Borla wkoll, ta' ħeġġiġhom. Skanta l-ammont ta' nies li jsegwu l-programm Pjazza. U allura jiena nħeġġeġ il-telespettaturi kollha biex jikkontribwixxu għal sfida 30 huwa żmien sabiħ ħafna li l-Partit Laburista fakkar fih ukoll il-100 anniversarju tiegħu u bil-għajnuna finanzjarja tal-dawk li qegħdin isegwuna tat-telespettaturi tagħna mhux biss inkomplu nwasslu l-messaġġ b'saħħtu tal-Partit Laburista ma jkollna wkoll partit li dejjem ikun finanzjarjament sod, għal kontrarju ta' ħaddieħor illi minħabba li ma kienx sostenibbli biżżejjed minħabba li ma rax ħares lejn il-futur illum jinsab fi stat finanzjarju diżastruż u aħna ma rridux nkunu hekk, ġifieri rridu nkunu sostenibbli u nħarsu lejn il-futur. Mela, infakkarkom l-lejla, wara li nispiċċaw il-programm, il-bera konna Zejtun, il-lejla ta' nkunu Marsa Xlok, hemm ukoll wine and pizza, serata ta' wine and pizza, fejn hemmhekk se jinġabru l-fondi għall-isfida 30, inselmu wkoll il-kumitat hemmhekk li iktar tard se nikkollegaw magħhom bl-iskop li naraw it-ħejjiet li tisiru għal din is-serata. Infakarkom ukoll li għada se nkunu in-Naxxar fejn hemmhekk se niltaqgħu mal-Kumitat Sezzjonali tan-Naxxar, se jkollna wkoll il-Dottoressa Lidja Bela li se tkun magħna preżenti fl-istudju, mbagħad takkumpanjana lejn in-Naxxar fejn hemmhekk se ninaqdu mal-partitari kif ukoll mal-attivisti u anki ministri u deputati parlamentari tal-Grupp Parlamentari Laburista, però wkoll in-Naxxar nara ħadd li ġej il-Prim Ministru Robert Abela. Attività politika, diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela, il-ħadd l-ewwel ta' Marzu fl-10:09 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Laburista in-Naxxar. Mela, jider li l-affarijiet issa il-Prem-Ministru kien impenjat il-weekend li għadda, din id-darba se jinżel issa Naxxar. U ħaġa kienet interessanti għaliex iktar qudiem se nitkellmu wkoll ma' Daniel Mikallef li huwa l-President tal-Partit Laburista. F'dawn il-laqat li jagħmel Robert Abela man-nies qed jinsisti li jkunu verament laqat man-nies fejn ikunu madwaru mhux qudiemu. L-umiltà li Dr. Robert Abela qed juri anke fit-tmexxija tal-Partit Laburista ovvjament bħala mexxej, ma anke fuq aktar bħala Prim Ministru ovvjament tal-poplu Malti u xi kollu. U għalhekk anke din l-enfasi fuq l-isfida 30 illi l-medja tal-Partit Laburista tibqa' soda biex anke tesponi mhux biss il-karatteristiċi ta' Dr. Abela li huma ferm magħrufin, imma anke wkoll tal-messaġġ Laburista, ġifieri il-messaġġ li rridu waslu. Irridu nfakru li fejn tidħol medja bla dubju aħna mux l-underdogs, ma ferm aktar mill-underdogs f'dan ir-rigward. U sfortunatament anke wkoll min jipprova jbellaħħa lill-poplu illi il-vuċi tagħna fil-libertà tal-espressjoni ma tiswix daqs il-libertà tal-espressjoni ta' dawk li appoġġaw il-fazzjoni ta' Simon Busuttil pereżempju. Avukati kbar, Esperjenzajnija jiena personali il-ġimgħa li għaddiet anke fil-qorti. Glenn Bedingfield smajtu jitkellem anke din il-ġimgħa illi il-fema l-opinjoni tagħna ma tiswix Karlin jemnuma ovvjament għax jippruvaw jaraw superjorità fuqna bħala laburisti u jemnu li aħna laqas għandna dritt nitnifsu fejn jitkellmu huma. Fis-sens li aħna jekk aħna ngħidu kelma tkun skandlu. Imma huma jistgħu jgħidu miljun kelma, ġifieri u dan ir-rigward segwejnieh il-ġimgħa li għaddiet kif għadna anke fl-inkjesta pubblika fejn anke ġejt mistoqsijin direttament fil-perjodu li kont editur ta' gazzetta. Imma apparti imma anke wkoll l-argument kien li fil-perjodu li jien kont editur ta' gazzetta, ġifieri ma jistax gollok iktar minn libertà ta' espressjoni, ġurnalist qed jesprimi, ovvjament huma jgħidu jiddefendu l-libertà ta' espressjoni, il-ġurnalisti kemm għandhom bżonn jgħidu skont il-boċċa Andrew Bonċ Cardona tista' tkun anke vulgari biex f'dan ir-rigward ma anke jien qatt ma kont vulgari f'dan. Josef u Ġorvin għax għandi il-każin ta' ċentru Laburista ta' Marsa Xlok li kollegati live magħna. Nselmilkom, sinjuri. Nselmulek, Marija kemm hemm nies illum. Mela, nilqawek lil Pauline Grek li għall-President u Joseph Gravina li huwa segretarju tal-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlok. Il-lejla ġejna għandkom fis-7:09 kemm huwa importanti li Xlok Kajri u n-nies tal-madwar għand Miżwieten, insomma, il-nies tal-5 distretti, jiġi 5 distretti, jiġi hemmhekk, illi jiġu hemmhekk u li jagħtu kontribuzzjoni tagħhom kemm importanti, għajdulna intom.
Qegħdin jiġu, qegħdin jistennew u qegħdin nippruvaw niġbru li nistgħu. Però qegħdin jiġu n-nies biex jagħtuna d-donation. Tajjeb ħafna. Għalissa għandna ħafna nies ukoll barra ta' ġifieri x-xogħol jidher li mixi tajjeb. Sewa. U aħna għamilna r-reklam kollu biex nagħmlu l-almu tagħna qegħdin f'nofs il-maratona ma ninsewx. Eżattament. Qegħdin nofs triq imma għad fadlilna. Għatfadlina. Issimawni, sinjuri, issimawni, jiena ili ngħid minn nhar it-tnejn li għadda li intom qed torganizzaw il-lejla wine and pizza u xek. Għandkom bżonn 4 jobs biex tagħmlu għadi? Skużi? Għandkom bżonn 4 xogħlijiet biex tkunu tistgħu taffordjaw pizza? La, taħt il-bank għall-lajder kollha. Grazzi, niltaw ma'kom fis-7:09. Ħanfakruhom x'qal Drindellija propju fuq il-pizzezz. Grazzi ħafna Marsa Xlok mela niltaw ma'kom fis-7:09 hemmhekk fejn ovvjament se ninaqdu mal-attivisti, mal-partitari. Ġibu donazzjonijiet ma'kom għaliex huwa importanti li tgħinu lill-Partit Laburista. Direttur, x'qal Drindellija? Jekk ma tuħux pizza darba fil-ġimgħa tħossok inqas minn ħadd ieħor. Irid jaħdem ir-raġel għal job 2 u 3 u tittaħdem il-mara wkoll għal job u 2. Fantasy Land. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 euro fuq il-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Kif tistgħu ma tċemplux meta taraw dal-kap tal-oppożizzjoni li jiġi jgħidlek, sinjuri, illi biex tmur tikol pizza trid 4 jobs u l-mara 2 biex tkunu aħjar minn ħadd ieħor jew indaqs bħala ħadd ieħor. Dija eżaġerazzjonijiet kbar. Ironika, meta tara anke rapport mill-Kummissjoni Ewropea li tgħid li pajjiżna kellu fost l-akbar tkabbir ekonomiku li ġie pubblikat illum il-Country Report fil-Unjoni Ewropea akbar mill-medja Ewropea kellna rati ta' xogħol li dejjem qiegħed jiżdied u aktar nies illi jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Iva nirrikonoxxu li rridu nagħmlu ħafna aktar nkomplu ngħinu lil ħaddiema tagħna li jkomplu jmexxin il qudiem imma dan hu l-Partit Laburista li dejjem jirrikonoxxi li dejjem trid tagħmel aktar. U għalhekk irridu nħarsu il qudiem l-ironija li tara l-kap tal-oppożizzjoni li jitkellem dak il-mod u tara l-Partit Nazzjonalista fl-imstat qiegħed. Ġifieri n-nies kapaċi ħafna jiġġudikaw u nemmen ħafna fil-kapaċitajiet tagħhom meta jerġgħu biex jagħmlu l-ġudizzju fl-aħħar mill-aħħar aħna niġu nitkellmu hawnhekk niġu nagħmlu l-analiżi politika tagħna imma n-nies hemmhekk li qegħdin isegwu oħrajn li forsi jsegwu fis-skiet ta' darhom joqogħdu jarblu s-sitwazzjoni kollha kemm hi u dejjem jaraw li l-ħajja tagħhom qiegħda mixja il qudiem dejjem qegħdin intejbu il-sitwazzjoni tagħhom, il-kwalità tal-ħajja tagħhom, tal-familja tagħhom u dak li jinteressom in-nies li dejjem mixjin il qudiem ikollhom kwalità ta' xogħol aħjar u ħajja aħjar fl-aħħar mill-aħħar. U probabbli anke l-ħaddiema tal-istess Partit Nazzjonalista ma fx jekk jinħarqux meta jisimgħu lill-kap tagħhom jitkellem dan il-mod. Xorta part-time. Għax jiena insaqsi lill-kap tal-Oppożizzjoni jekk irid iwieġibha kemm jekk jitħallsux regolarment il-ħaddiema tiegħu fid-dar Anzi, Clyde Puli qal dil-ġimgħa illi ħafna minnhom kellhom jitilqu l-impjegati biex daħlu min qed jaħdem b'xejn. Jiġri laqqas ċans għall-pizza m'għandhom dawn. Għax xejn, nassiguraku.
Imma da irid timexxi pajjiż u irid jipprova jmexxi l-ekonomija fuq l-istess linja kif semma Ġorvin ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea illi rrimarkat il-qabżiet kbar li għamel pajjiżna mill-2013 lil hawn. Mela, sinjur, ħannidu pawza ta' ftit minuti, niġu lura bl-iskop li nkomplu nurukom l-importanza li għandkom tikkontribwixxu għal din il-kawża sfida 30, irridu niġbru 30,000 sa nhar il-ġimgħa illi ġej jibqgħu magħna. Matul din is-sena l-Kommissjoni Ewropea ser tkun qed tippreżenta strateġija li qed insejħula Farm to Fork. Strateġija li għandha twassal biex ikollna politika sostenibbli fil-produzzjoni tal-ikel mill-mument li jiġi prodott l-ikel sakemm jasal fuq il-platt tagħna. Fl-istess ħin imma rridu naċċertaw li l-bdiewa ikollhom dħul finanzjarju tajjeb u li l-kompetittività tas-settur agrikolu tkun imħarsa. Għaliex wara kollox bidja sostenibbli se jkollha rwol importanti ħafna biex l-ekonomija tal-lum u ta' għada tkun suċċess. Is-settur agrikolu għandu l-potenzjal li jikkontribwixxi biex nindirizzaw it-tibdil fil-klima. Il-bdiewa Ewropej, inkluż il-bdiewa Maltin, għandhom jingħataw l-għodda neċessarji biex jaddattaw għal dawn il-bidliet u jinvestu f'sistemi agrikoli li huma verament sostenibbli. Fl-Unjoni Ewropea nitkellmu ħafna dwar il-politika agrarja komuni, imma nemmen li din għandha tkun waħda sostenibbli li tajn u li tinkoraġġixxi lil bdiewa biex jagħmlu din it-tranzizzjoni favur bidja aktar sostenibbli u b'saħħitha. Dan ifisser li għandu jkun hemm fondi speċifiċi biex jgħinu favur bidja ambjentalment aktar sostenibbli. Issa waħda mill-prijoritajiet ewlenin favur bidja sostenibbli hija li tonqos kemm jista' jkun id-dipendenza fuq il-pestiċida. U jiena kommessa li nibqa' naħdem kif għamilt fl-aħħar snin biex nindirizza l-effett tal-pestiċida fuq l-ambjent imma fuq kollox fuq is-saħħa tal-bniedem, is-saħħa tat-tfal tagħna. Fl-istess ħin ser nibqa' naħdem dwar l-użu ta' antibiotiċi fi prodotti agrikoli u b'mod partikolari f'annimali li mbagħad jittieklu. U iva, l-bidja għandha rwol importanti biex tipprovdi ikel tajjeb u bnin li jista' jgħinna biex innaqsu l-mart tal-qalb kif ukoll il-kanċer. U l-politika tagħna trid tkun waħda li tajn lil dawn il-bdiewa biex nilħqu dan l-an filwaqt li tkun sors ta' opportunità u sors finanzjarju għall bdiewa tagħna Maltin u Awċin. Il-Partit Laburista tagħhom illum ma jeżistix. Immiskom tistħu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq il-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Ġeż issa xbajt, fix-xitwa jidħol bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temp. Construct Furniture. Sylvia Bazaar, mattresses and more.
Partit Nazzjonalista Wieħed. Aħna oppożizzjoni b'saħħetha u le qudiem din l-oppressjoni maħnista nċedu, aħna ġejjin u aħna tal-irħu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq il-numru 50618900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. X'differenza meta tarawna nitkellmu bit-tranquillità u tisma' naħa l-oħra għadkom kif smajtu li nvassallu iwerzaq bħanxa daqsix li lissen il-kelma oppressjoni. Issa araw id-differenza. Isimgħu il-mexxej laburista Robert Abela jitkellem. Puri fuq kollox bikom li mhux warajja qegħdin, imma miegħi f'kollox, miegħi f'kull pass. Mhux biss biex nirpu l-elezzjonijiet imma biex inbidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar, biex noħolqu aktar ġid u biex niżguraw li dan il-ġid jilħaq lil kulħadd. Irridu nkunu hemm għaliex aħna u lil dan il-pajjiż li jien tant inħobb, irridu nkunu hemm maż-żgħażagħ tagħna, għall-ħaddiema kollha, għal min iħaddem, għall-familji, għall-anzjani, għall-pensjonanti tagħna. U għalhekk bittiegħi li flimkien miegħi intom, aħna, se nkunu flimkien qed inkomplu noħolqu minn dan il-moviment storja ta' suċċess. Flimkien, mhux jien waħdi, mhux intom waħedkom. Flimkien għaliex jien nemmen fikom. Jien gburi bikom. U se nibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi biex flimkien inkomplu mmexxu lil Malta u lil Għawdex il-qudiem flimkien lejn aktar suċċessi. Josef, x'differenza fit-ton, fil-lingwaġġ, U dik hija l-kalma tal-Prim Ministru Robert Abela li skont Edwin Vassallo Nazzjonalista hija oppressjoni. Anke l-mod kif niddibattu. L-oppressjoni. Kif niddibattu niddiskutu għaw bil-kalma kollha għalihom hija oppressjoni. U hekk jismawna, ġifieri il-kelma tagħna meta aħna nitkellmu fuq il-medja tagħna, meta aħna nisprimu l-opinjoni tagħna. Dik hija oppressjoni, ġifieri inti ma stajt xejn kontra l-Partit Nazzjonalista, ma stajt xejn l-ebda ġetti, ma tuża l-ebda ġetti. Ma tarax, ħansemmilek dax ieħor karattru ieħor ħelu. Qabżu l-garġi ġifieri, qabżu l-vini tarafhom kollha pratikament u tarhom. Però jistgħu jitkellmu bil-mod ukoll, però l-vini tagħna jibdew sejrin hekk għaliex tissapporti ċertu diskorsi simgħu David Casa Sinjuri simgħu kif tista' maċċempil Sinjura. Iva, nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Se jsiblilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex inżommuh. Dan il-poter użajnieh biex ninfluwenzaw fil-Parlament Ewropew. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036.
Għal donazzjoni ta' €50, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' €6.99 fuq in-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30, Pjazza, mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Merba lura, din isegwu l-programm Pjazza Sfida 30, irdu niġbru somma ta' 30,000 qed taraw l-eżempji ta' xem fl-oppożizzjoni x'inhuma u min huma l-avversari politiċi tal-partit fil-gvern u għal dastantu importanti li tagħtu kontribuzzjoni tagħkom fuq dawk in-numri li qegħdin hemmhekk. Aħna din niġbru wkoll permezz tal-każini li qed induru l-lejla se nkunu Marsa Xlok, għada fin-Naxxar, nhar il-ġimgħa se nkunu r-Rabat u nhar is-Sibt filgħodu fid-9 se nkunu fost lawċin importanti lawċin illi żommu dan fid-djarju tagħkom biex nhar is-Sibt li ġejt iltaqgħu magħna wkoll. Issa, għal dastant, mela qed jgħiduli li għandi lil Daniel Mikallef, President tal-Partit Laburista fuq linja. Sellimlek, Daniel. Nsellimlek, Karlo, nsellim it-telespettaturi kollha tal-programm popolari tiegħek. Mela, Daniel, grazzi ħafna tal-li oġbok li tkun kollegat ma' dan il-programm għal-fatt li qegħdin missa nofs triq lejn din il-sfida li qegħdin nagħmlu bl-iskop li niġbru €30,000 għall-Partit Laburista. Għandna sa nhar il-ġimgħa fadlinna jumej ta' programm u għal dastant huwa importanti li anki minn għandek nisimgħu l-appell lill-attivisti, lill-partitari, lil dawk kollha li għandhom għall-qalbhom il-Partit Laburista jew dawk li huma simpatizzanti tal-Partit Laburista fil-ħidma tiegħu bris aktar ġid fil-pajjiż illi kontribwixxu bris din il-kawża tajba. Jiena nibda billi nirringrazzja l-ewwel nett dawk kollha li diġà kontribwixxew u huma numerużi għaliex fil-fatt kellmuni numru ta' nies matul din dawn il-jumej illi għaddew fejn rajna kif in-nies diġà konkorrew biħġarhom mhux biss bid-donazzjonijiet tagħhom imma anka bil-preżenza tagħhom fil-lokalitajiet insellem il-kumitati wkoll kemm dawk li qegħdin jieħdu sehem mod dirett dawn il-5 tim li għandna matul din l-isfida. Jiena l-appell li nagħmel huwa biex dawk li qed iżeguna u jistgħu jgħinu l dan il-partit li n-nies naħseb jinnotaw, Karl, n-nies jinnotaw li bħala partit nieħdu l-affarijiet b'mod serju ħafna, nippruvaw dejjem nagħmlu l-affarijiet bl-aktar mod professjonali. Dan grazzi wkoll għal-reġiment enormi ta' volontiera li għandu il-partit u li għandu tagħhom lill-partit, imma bla dubju wkoll li jkun hemm anke l-isfidi finanzjarji din hija ħanejdu hekk sfida li għamilna matul din il-ġimgħa tru l-programm immexxi minnek ukoll li nemmnu lill-partit ċoħe n-nies se jkunu qegħdin jikkonkordu biex jagħtu din l-għajnuna li qed nitolbu u bla dubju n-nies jafu wkoll li meta jagħtu donazzjoni l-Partit Laburista hemm amministrazzjoni tajba u kontabbli tal- U investiment, le President? Tista' taraħ minn dak il-lat, f'sens l-investiment li ma sens. In-nies meta qed jagħtu donazzjoni f'investiment noqogħdu attenti biex nitfgħu. Sewa żgur. Sens inti ħatati xi ħaġa mhux għax qed tistenna xi ħaġa lura b'mod dirett, imma n-nies jafu li meta hemm partit investiment fil-ġejjieni li jista' jibqa' jopera b'mod tajjeb u f'dal każ huwa Partit Laburista li qiegħed fil-gvern, in-nies jafu li meta hemm Partit Laburista li qiegħed fil-gvern, budget wara l-ieħor, inizjattiva wara l-oħra, in-nies qed jaraw titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Allura minn dak il-lat naqbel mat-terminoloġija tiegħek ta' investiment u fil-fatt din iltaqa' magħha, ġifieri tiltaqa' ma' nies fil-maratoni li ġieli nagħmlu fil-lokalitajiet jgħidulek isma' l-partit is-soltu kont nagħti tant donazzjoni. Din is-sena żidta għax ħadd it-tali żieda, għax żidet li l-pensjoni, għax il-trasport ta' tfal m'għadux pis fuqi tal-iskola. U numru ta' affarijiet oħrajn li fil-verità fissru eluf ta' euro fis-sena għal numru ta' familji, ovvjament skont inti kif tintlaqat minn numru ta' miżuri, allura minn dak il-lativa nemmen li n-nies jirrikonoxxu li bil-Partit Laburista fil-gvern raw titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom u mill-ment nitolbuhom l-għajnuna sabiex aħna nkunu nistgħu nkomplu noperaw bl-aktar mod effiċjenti bħala partit sabiex tal-partit jibqa' l-akbar u l-aktar forza relevanti politika f'pajjiżna dejjem banu wieħed li nagħmlu l-ġid u ntejbu
il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti kollu. Grazie ħafna President tal-Partit Laburista Daniel Jose Mikallef tal-kontribuzzjoni tiegħek ukoll f'dan il-programm. A propositu tal-volontira li semma l-President tinsellem ukoll lil Fulvio Azzopardi lil Jason Santi li ta' dejjem insibuhom mal-ewwel mal-insafru suffara tagħna bl-iskop li kunu rridu lajnuna tarhom mal-ewwel jiġu. Inselmu lil Jason u lil Fulvio. Smajna l-President jitkellem dwar ir-reġiment ta' volontira. Din hija rikkezza tal-partit li għandu xek. Dażur, jina li għaw issa nammal dal-29 sena f'dal-istazzjon niftakru anke mill-bidu tiegħu biżrar. Pratikament meta beda il-kompless hawnhekk illum il-ġurnata huwa studios state of the art u anke wkoll newsroom li taħdem sew ħafna għal-ġrajiet u għal-ġrajiet kurrenti u l-aħbarijiet ovvjament fuq wan. L-affarijiet żgur, jekk ma kollokx ir-reġimenti li semma Daniel ovvjament u il-potenza tal-partiti li tibqa' għaddejja f'dan ir-rigward ma tunx tagħmel l-ebda passi. Aħna nidru forsi quddiem il-kamera, ma ovvjament wara l-kamera. Li hawn ukoll il-lealtà kbira tal-ħaddiema kollha li nsellmulhom jiġifieri. U li jaħdmu bil-qalb. Ekku, apparti tal-partit tal-istess. Inti qed tagħmel Żgħażagħ, mhux importanti wkoll, rikkezza oħra. Imma tissemmi wkoll insemmu l-kumitati għandek il-Marsa Xlok illum hemmhekk ukoll, imma żgħażagħ li huma attivi wkoll fih dan il-Partit Laburista u ta' medja baxxa komparata ma' il-Prim-Ministru mexxej. Huwa żmien eċitanti ħafna l-Partit Laburista dan illi qegħdin ngħixu u nfakru l-100 sena li huwa partit mibni miż-żgħir, mibni mill-dawk li jaħdmu mill-ħaddiema, mibni miż-żgħażagħ, mill-anzjani minn din id-diversità ta' dawk kollha li għandhom rida tajba għal pajjiżna li jridu jimxu l-qudiem u jmexxu l-pajjiżna il-qudiem u l-volontarjat huwa importanti ħafna, dak kollu li nagħmlu aħna fil-Partit Laburista huwa kompletament b'mod volontier. U l-sfidi li nitlu għalihom huma sfidi li nitlu għalihom b'entużjażmu u b'enerġija kbira. U dak li jagħmlu iż-żgħażagħ fih dan il-Partit Laburista u fil-fatt fil-jiem li ġejjin issa se nkunu qegħdin nhar il-ħadd li ġejjin infatti se nkunu qegħdin inħabbru d-dettalji għall-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti laqgħa ġenerali li se titlaqqa fit-13 ta' Marzu li ġej li jattendi wkoll il-Prim Ministru għal din il-laqgħa u tajjeb illi nħeġġeġ lil dawk iż-żgħażagħ mhux biex jikkontribwixxu għal sfida 30. Iżda wkoll tal-formazzjoni jattendu timlew sala. Ekku, iżda wkoll li jkunu magħna f'din il-laqgħa ġenerali annwali fit-13 ta' Marzu biex nagħtu merħba sabiħa l-Prim Ministru li diġà wera fiduċja kbira fiż-żgħażagħ b'tim sħiħ ta' kabinett li huwa żagħżugħ. Lejra tal-Oppożizzjoni. Ekku, apparti minn hekk li l-Partit Laburista qiegħed jiżviluppa u jiena llum Karl kienet ġurnata importanti ħafna, ħsibt ħafna u nixtieq li flimkien ma' żgħażagħ inkomplu nimxu l-qudiem nkomplu nibnu fuq it-tajjeb illi sar f'dawn is-sentej flimkien ma' Naomi kellna esperjenzi sbieħ biex inkomplu mexxu kabbarna l-ġenerazzjoni 16, għamilna ħafna kampanji fejn ressaqna l-idejat tagħna għaliex aħna kburin bil-politika tagħna, kellna ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tax-xhur ilu fil-verità, żgħażagħ illi ikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, uħud minnhom ġew eletti, ħafna minnhom ġew eletti sindki, oħrajn viċi sindki, oħrajn kunsilliera jew minority leaders. Dan kollu jagħmilna kburin u għalhekk irridu nħarsu il-qudiem u fil-fatt fil-jiem li ġejjin meta issa wkoll jitħabbru l-dati għan-nomini għall-eżekuttiv il-ġdid tal-Forum Żgħażagħ Laburisti se nkun qiegħed nitfa' in-nomina tiegħi għal kariga b'responsabilità kbira. Responsabilità li ħanejlek, responsabilità li nħares lejha b'umiltà kbira, jiena f'dawn l-10 snin fil-Partit Laburista ta' 13 sena dejjem rajt li dan il-partit jiżviluppa. U f'dawn is-7 snin kemm inni parti mill-eżekuttivi bdejt minn membru u se nkun qed nitlob l-appoġġ lill-membri żgħażagħ tal-Partit Laburista li huma imħallsa biex inkompli nservi jekk huma għandhom pjaċir bija bħala President ta' din il-fera. Awguri. Mela, ħanieħdu pawża ta' ftit minuti niġu lura għax għandna kummentarju politiku ġej jibqgħu magħna, sinjuri. Waħda mill-ikbar weġġat tiegħi hija kif jista' jkun dak li qed nara jien tant ċar, mhux qed jaraw il-maġġoranza tan-nies.
koċa kbira, ma kif jista' jkun? Wiċċi fuq Super One ili sentej. Għaliex jattakkaw lili, stramma tiegħu. Hija weġa, għalija issa kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuqha. Jien jippreokkupani lek mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina? Meta sa nindunaw? Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro, 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 € fuq il-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. U ċentru moda ġa waslet kollezzjoni kbira ta' żraben dawn il-ballerina li qegħdin tarawwaw kull huma 9 € biss. Ara x'varjetà kollha hemm il-kuluri u 9 € biss. Mbagħad hemm dawn iż-żraben bit-takkuna ara xiġmil hemm dal-kuluri dawn kull huma mintom sa temluħ il-prezz 17 € biss. Anka dawn ukoll l-akka 17 € biss. Mbagħad hemm dawn ukoll suede, mbagħad hemm dawn ukoll suede, dawn ukoll 17 € biss. Mbagħad hemm dawn ukoll 17 € biss u hemm dawn il-kuluri li moda dal-istaġun. Mbagħad hemm dawn iż-żraben ukoll dawn 19 € anka dawn 19 € dawn mbagħad ukoll 17 € dawn 15 € mbagħad hemm dawn li tantuma moda wkoll dal-istaġun kull huma 19 € biss. Mela jew iċ-ċentru moda ħataraw l-għażla kbira ta' żraben bi prezzijiet tajbin. Narakom. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Iva nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Se jsiblilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex inżommuh. Dan il-poter użajnieh biex ninfluwenzaw fil-Parlament Ewropew. Fil-Parlament Ewropew. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri.
Għal donazzjoni ta' 15 euro, 51702053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, 51902060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 euro fuq il-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30, Pjazza, mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Signori, san komplintikom raġunijiet validi u serji ħafna għalfejn għandkom tikkontribwixxu fuq dawk in-numri li qegħdin hemmhekk. Nerġa' nirrepeti għal dawk li diġà taw qed nitolbukom għajdu lil tal-familja, lil sħabkom bl-iskop li jgħaddu l-kelma u jagħtu l-kontribuzzjoni għalfejn. Għaliex dan huwa l-uniku partit illi tistgħu tafdaw għaliex in-naħa l-oħra tantu hekk illi taraw l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista jitħaq li għandhom il-problemi fih danhom. Arawh. Il-Partit Nazzjonalista bħalissa biex ngħidlek jiena kulħadd jafa illi mhux għaddej minn żmien tajjeb. Ok, issa illum ħareġ illi Boris Scerri li diġà kellu kariga importanti fi dan il-Partit Nazzjonalista, issa aktar sa jkun il-kap il-ġdid tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-elkom issa dan huwa wieħed li huwa alleat ħafna ta' Simon Busuttil, ġifieri issa Adrian Delija tilef is-saħħa politika kollha tiegħu fi dan il-partit għaliex il-karigi li qegħdin jintlew ta' dawk li rriżenjaw huma kollha issa nies ta' Simon tantu hekk li nistgħu naraw. Issa qed taraw it-titli kif huma naraw issa il-konverzazzjonijiet li saru preċedentement ta' Boris Scerri lil Mario lil Herman Schiavone rigward il-kwistjoni ta' Herman Schiavone u Kristi Debona meta marru jiltaqgħu għand Jorgen Fenek u fetħu bibin l-infern. Mela, ħanaraw, l-argumenti li jużaw, l-ħsara li l-partiti tisir minnek u nis oħra bħalek, seħbitek stess konfermat li vera tqajtu il-giddib omru qasir, il-ħażin huma l-azzjonijiet tagħkom u mhux li t-Times għamlet xogħla, ovvjament Herman Schiavone bagħad iwieġeb il-Boris Scerri. Mbagħad x'għandna iktar direttur. Għandna Paul Borch ukoll li mbagħad jirreferi mill-Gazzetta l-Independent illi jitkellem dan l-istess wieħed għal Boris Scerri qed jgħid li qalilna widdelija no vote sa 15 ilu ara daqsxejn l-laqda ta' dal-partit tajjeb. Aħbar oħra llum illi Robert Arrigo qed jintalab biex jerġa' jirrikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu biex jikompli pala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u minn ħarġa di. Stqarrija maħruġa minnar ma l-Partit Nazzjonalista stess jaf il-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista ta' Taslima qed joħroġ stqarrija pubblika minnar ma l-kap stess jaf jew il-kap tal-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi fiċ-chats l-antiki niftakru kienu jirreferu għall-isplodut tal-vodka Red Bull. Tajjeb, laqqas biss kien jaf. Mela, konklużjoni, naraw li Adrian Delija issa donnu sa jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex il-membri tal-grupp parlamentari li huma l-famużi 17 Blue Heroes issa jagħmlu l-irtirata għaliex skont it-Times dawk iż-17 qed jgħidu ħajjar ma naqsmux il-partit inneħħu lil Adrian Delija minn kap tal-Oppożizzjoni u jibqa' biss ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex se jwaħħlu fina. Allura se jibqgħu jagħmlu l-gambetti, jibqgħu jagħmlu l-problemi sa fejna fin issa ħajjimlew daw il-postijiet vakanti fil-karigi bil-nies tagħhom allura se jmexxu Adrian Delija donnu pupazz. Konklużjoni, Josef. Is-susa qed tidħol iktar fil-fond tal-Partit Nazzjonalista, ovvjament kif qed tajt inti stess rappreżentanti jew dawk li huma leali lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil issa jokkupaw pożizzjonijiet tassew importanti u ngħid l-istess ta' Boris Scerri qed nassumi li ħajkun hu wieħed minn dawk li wkoll jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista fuq il-Kommissjoni Elettorali li hija pożizzjoni kostituzzjonali wara r-riżenji ta' Angelito Xiberras u Pier Portelli li tħabbru narħat Antoine Portelli li tħabbru narħat li għadda fil-gazzetta kulħadd u daw huma pożizzjonijiet li huma strateġiċi f'partit. Jiġifieri jekk Adrian Delija huwa kontent bil-kuruna fuq rasu bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu imma il-kumplament imdawwar bil-sharks, imdawwar bil-baħar, allura kontent kulħadd. Ġorvin, telegrafikament. Telegrafikament ngħid li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn li jissaħħaħ mill-aktar fisa li pajjiżna jistoqlu oppożizzjoni soda
dan ngħiduh fġieħ l-interess tad-demokrazija biex inkomplu mixin il-qudiem flimkien u naraw li pajjiżna jkompli jeċċella fis-setturi kollha, jkompli ħares il-qudiem, nużaw l-istituzzjonijiet Ewropej biex infaħru l-isem pajjiżna u nippromovu dak kollu li nkun qegħdin nagħmlu biex dejjem niksbu aħjar u dejjem niksbu l-aħjar fl-interess tal-Maltin u l-Awċin. Jorvin, grazzi ħafna li ġejt. Josef, grazzi ħafna. Ħanarakom ma sarx lok? La dubju. Ma sarx lok. Ġejnatkom, minn ftit ieħor. Niltaqgħu għada fi 6:30 sfida 30 ikompli. Il-linji jibqgħu miftuħin. Għax aħna partit nazzjonalista wieħed, aħna oppożizzjoni b'saħħetha u le qudiem din l-oppressjoni maħnista nċedu, aħna ġejjin u aħna tal-irfu. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu iċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 5190 2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6,99 euro fuq in-numru 5061 8900 jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-2 sal-ġimgħa fuq 1. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta'